B'isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom l-koll. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art, għax Sidna ġej u jħenna l-foqra tiegħu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa, nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Iben Alla li twellit minn xebba u sirt ħuna mulej ħnina. Iben il-bniedem li taftadir in-natura dajfa tagħna l-bnedmin, Kristu ħnina. Iben il-kbir tal-missier li jissalva lil ħutek u twassalu mis-sema mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Qoddisja b'suffraġġju tal-mejta Virginia Randic. O Alla li ħlaqt il-bniedem u fdajtlu, inti rid li jibnek isir bniedem minnhom li baqgħet dejjem verġni. Fil-ħinna tiegħek il-qajt talbtana biex ibnek il-waħdin li sar bniedem bħalna jagħtina sem fin-natura tiegħu ta' Alla u li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob sejjaħ lill-uliedu għalilhom: inġabru u isimgħu ulied Ġakob, għatu widen lill-Iżrael missierkom. Ġuda, int lilek ifaħruk ħutek, idek fuq ras l-edewwa tiegħek u quddiemek imilu ulied missierek. Int ferħ tal-jun, o Ġuda, int ibni mill-priża tiela. Bħal il-jun imkennen minn duk bħal mart l-jun min se jqajmek. Ix-xettru minn id Ġuda ma jitneħħiex u l-ħatar minn bejn riġlejh sakemm iġibulu il-ħaraġ u minnu il-ġnus jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem, tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Jinżel mill-muntanji s-sliem lil-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja u iħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu u jisalva lil-fqajrin. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem kotran sa ma jintemm il-qamar, isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u s-sliem. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx, bih jitbierku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħieni. Tħaddar f'jiemu. Alleluja, alleluja, alleluja. O erf tal-oli li tqassam kollox bil-qawwa u l-ħlewwa, ejja għallimna triq il-għaqal. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ktib in-nisel ta' Ġesu bin David u bin Abraham. Abraham nissel lil Iżak, Iżak nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħutu. Ġuda nissel lil Fares,
u lil Zaraħ minn Tamar, Fares nissel lil Ħerson, Ħerson nissel lil Aram, Aram nissel lil Aminadab, Aminadab nissel lil Naħson, Naħson nissel lil Salmon, Salmon nissel lil Boaz minn Rahab, Boaz nissel lil Obed bir-Rut, Obed nissel lil Jesse, Jesse nissel lil David is-Sultan, David nissel lil Salamun il-mara ta' Urija, Salamun nissel lil Robam, Robam nissel lil Abija, Abija nissel lil Asa, Asa nissel lil Josafat, Josafat nissel lil Joram, Joram nissel lil Uzija, Uzija nissel lil Jotam, Jotam nissel lil Ahas, Ahas nissel lil Hezekiya, Hezekiya nissel lil Manassi, Manassi nissel lil Amon, Amon nissel lil Jozija, Jozija nissel lil Ġekonija u lil Ħutu, kien żmien l-eżilju f'Babel. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel lil Salatjel, Salatjel nissel lil Zorobabel, Zorobabel nissel lil Abihud, Abihud nissel lil Eliakim, Eliakim nissel lil Azor, Azor nissel lil Sadok, Sadok nissel lil Akim, Akim nissel lil Elihud, Elihud nissel lil Elazar, Elazar nissel lil Mattan, Mattan nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twila Ġesu li jsejħulu l-Messija. Mela, in-nisel kollu kien minn Abraham sa David 14 nisel. Minn David sal-eżilju tal-Babilonja 14 nisel. U mill-eżilju ta' Babilonja sal-Messija 14 il-nisel. Il-kelma tal-mulej. Ħanamlu ħsib qasir fuq il-Vanġelu. Mela il-qari tal-Vanġelu tal-lum eżis jurina kemm qegħdin noqorbu lejn il-festa tal-milied. U propju s-silta tal-lum tippreżentanna parti mill-ġenealoġija ta' Ġesu, jiġifieri l-arblu tar-razza tiegħu. Kulħadd għandu l-arblu tar-razza, u anke Ġesu kellu l-arblu tar-razza. U San Mattew jibda din il-lista billi jinformana illi Ġesu Kristu huwa bin David u bin Abram. Bin David għax huwa il-Messija mwiegħed minn din il-linja. U minn Abram għaliex il-mulej kien wiegħed l-Abram li fih qatt jitbierku ħafna popli. U allura f'Ġesu Kristu eżis issa kien qiegħed iseħħu dawna il-wedit kollha. Il għaliex San Mattew jinkludi wkoll l-ismijiet ta' nisa pagani. Għalfejn biex juri diġà li mill-bidu nett tal-Evanġelju li Ġesu ġie għal kulħadd kemm għall-Iżrael kif ukoll għall-pagani. U allura daw kollha li kienu lesti li jemmnu fih u jaċċettawh bħala l-iben t'Alla kellhom jirċievu is-salvazzjoni ta' Alla. U allura dan fuq kollox kien il-għan li Ġesu ġie fid-dinja tal-inkarnazzjoni. Jiġifieri għaliex Alla sar bniedem. Għaliex hu ried li s-salvazzjoni tiegħu tasal fi qlub il-bnedmin kollha. U dan huwa dak li ser niċċelebraw propju fil-jum tal-milied. Illi l-mulej jixtieq li jasal għand kulħadd, għandi, għandek, għal kull maħluq li hawn fid-dinja. X'iridu nagħmlu allura aħna? Niftħulu l-bib ta' qalbna biex inħalluh jidħol. U jekk jidħol aħna sammurru tajjeb għax dak Alla li d-dinja ma tesgħux irid jinżel fil-qalb tal-bniedem
u jibni l-amara tiegħu ġo fina. Għalhekk importanti li l-Ġesu mhux inkeċċuh minn qalbna. Lil Ġesu ngħidulu ejja Ġesu, ejja għax għandi bżonnok, ejja għax ma nafx fejn sejjer, ejja għax mifxul bil-ħwejjex tad-dinja. Ejja jenni għax inti tista' turini l-vera triq li twassal għal għandek. Bil-wieqfa. Nitolbu lill-Alla missierna sabiex ikonna ħnina minna u jberikna ħalli nwaslu lil ġnus kollha l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni li ġabilna ibnu Ġesu. Għalhekk ngħidulu kun magħna mulej. Biex il-Knisja tkun tassew id-dawl tal-ġnus u sagrament universali ta' salvazzjoni nitolbu. Biex napprezzaw it-tajjeb li hemm f'kull bniedem u f'kull twemmin li ġib il-qoddim il-valuri tal-Evanġelju nitolbu. Biex nuru rispett u ospitalità lejn il-barranin li jkunu fostna u ma nisfruttawx lil dawk li jiġu jaħdmu fil-gżejjer tagħna nitolbu. Biex nifhmu li l-ħajja nisranija mhijiex osservanza ta' liġijiet imma hija xhieda konkreta ta' impenn li jittwielet mill-kuntatt tal-kelma tiegħek nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, aħna qegħdin nistennew lil feddej tagħna Sidna Ġesu Kristu. Enna nilqgħuh bil-fidi, billi jkollna qalbna miftuħa għal kull bniedem maħluq ġbija tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna umli u niedma qudiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti u d-dnub tiegħi neħħieli. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Qaddes mulej l-offerti tal-Knisja tiegħek u għatina li bdawna l-misteri qaddisa ikun jista' ilna nittwettqu b'ħobs is-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien roddulek ħarbi Kristu Sidna. Lilu ħabru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om Verġni stenitu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal u qiegħed jagħtina
li bil-ferħ nitħejjew għal-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Muli Alla tal-eżerċiti. Smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet. Mbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej jistħollok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluq ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem bid-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobb u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li bijebnek fdina u tal-qaw minn mitloħ gloris tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittama jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba li Knisja tiegħek lill-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-Isqfiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba talb ix-xewqata dil-familja li inti rid tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lilu li dak kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll.
خن għal-ħutna mejtin, wal-qaddejja tiegħek Virginia, għal dawk li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek, fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-kol flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna, hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insir nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bejn titfawr id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna, għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubiet bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtija kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u bid-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu li ġwanni qal fuqu, dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix jidħol ta' is-saqf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' dejjem.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Signor Alla, waħfir li Signor Alla. Nitolbu. Issa li tqarbinna bl-ikel tas-sema nitolbuk Alla tista' kollox biex timlina bix-xewqa li qudiem Kristu ibnek li ġej inkunu niddu bħal imsiebaħ kollha dawl mixewla mill-Ispirtu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.